Bizza ta' ħafna nies hija illi ħajġi l-miliet u mhux se jgawduh, jew ħajġi l-miliet u ħajħossu vera guilty għax fl-istess ħin nixtiequ nitilfu x-xaħam. X'ħan nagħmlu biex dan il-miliet nieħdu pjaċir mingħajr ma ħossuna guilty żejjed. Mela, l-ewwel qed ftakru illi l-iktar ħaġa importanti hija illi aħna il-bidla li ħan nagħmlu mhux x'se nagħmlu bejn il-miliet u l-aħħar tas-sena, però hija bejn l-aħħar tas-sena u l-miliet ta' wara. X'qed nipprova ngħid? Illi ġimagħtej mhux ħajitfawna lura jew ħajitfawna l-baħar. Komparati mal 11 xahar u nofs liħor illi suppost irsistejna biex nitilfu dak ix-xaħam, ġifieri dik diġà hija waħda minnhom. Ġifieri anke jekk f'ġimagħtej tagħmlu kollox ħażin, tinsewx li hemm 11 xahar u nofs ieħor illi ħajjagħmel impatt ħafna ikbar milli ħajjagħmel dawk il-ġimagħtej. Dik number 1. Number 2, jekk għandkom il-parties u l-avvenimenti. Hemm żewġ sistemi li insibu li tot ħafna. Mela, hemm min jgħid isma' illi jiena ħaniprofa nagħmel dak li jgħidulu intermittent fasting, iġifieri nagħmel perjodu daqsxejn twil, normalment ikun anke madwar 16 siegħa pereżempju, li 8 minnhom ikunu reqdin, fejn f'dawn is-16 siegħa ma tantx anzi ma neħdux kaloriji ta' xejn. Iġifieri fejn jidħol pereżempju xorb, qed ngħidu morru għall-ilma, jew morru għall-kafè mingħajr zokkor u mingħajr ħalib, eċetera, eċetera. Ġifieri tevitaw kwalunkwe oġġett illi fih il-kaloriji. Din nirrakkomanda l-aktar għamlu daqsxejn avvanzat, għal min diġà għandu ċertu esperjenza b'dieting u għal min normalment ma jtieħx anke sturdamenti jekk jagħmel xi ħin ma jikolx. Għal approach iktar tradizzjonali, nistgħu ngħidu isma' jiena jekk pereżempju naf li fil-għaxija ħanikol, mela l-ewwel nett qabel ma mmur il-post fejn se jkolli l-avveniment niekol minn qabel. Ħalli mhux immur hemmhekk b'ħafna ġuħ u jkolli għabtit imkaxkar kull mem, okay? Di ironika naqra biex naqada ma ta' qabela, ma jfissirx li għax tkun ilek 16 sija ma tikolx, tajjeb bl-intermittent fasting illi ħajkollok ġuħ ta' barra minnaw, anzi għaw min jgħidlek iktar minn il-ħin, iktar jonqos li l-ġuħ. Pero min diġa beda jikol minn filgħodu, għax mhux qed jagħmel il-fasting kif qed nitkellmu, noqogħdu attenti li kemm jista' jkun it-timjaw illi waħda mill-ikli tkun qabel dak il-party, ħalli meta morru l-party diġa tkun saqna mimlija u nkunu kapaċi nażlu daqsxejn iktar li kell min ieħor li emmulaw. Ħallek il-bambin irid dak li kell żejjed li ħadd ikol fil-għaxija. Fil-verità ma tantx ikun żejjed għax inti kont ħafifa matul il-ġurnata u kkumpensajt fil-għaxija. Huwa l-istess tip ta' kaloriji ġifieri jekk jiena ndorri nieħu pereżempju laħam fil-għaxija u minflok ħadd xi kelli huwa deep fried l-istess mhuwiex l-istess. Però ma ninsewx li daw il-ġimagħtej nieħdu pjaċir ingawduhom noħorġu, all-right? Noqogħdu attenti kemm fejn jidħol ix-xorb u kemm fejn jidħol l-ikel, però l-importanti illi ngawduhom. Għax hekk Alla jrid imbagħad minn Jannar inkomplu bil-rutina normali u iva, inkomplu nagħmlu l-progress. Niltaqgħu.